Fuq it-taraġġ ta' Kastilja llum ma kienx hemm biss ministri u nies oħra jistennew lil Prim Ministru iżda anke sajjieda jipprotestaw kontra l-Gvern għal mod li bih trattom fl-aħħar leġislatura. Is-sajjieda u s-sidien tal-bastimenti ta' tkarkir protestaw kontra tmexxija tal-Gvern f'dan il-qasam, iżda l-aktar li jurtom kien id-diskors tal-Prim Ministru illi l-ħut madwar Malta naqas. Dan fid-dawl li ftit jimilu huma nataw direttiva biex jibdew jistadu l-barra minn 25 mil nawtiku. Aħna ma ħanix qed nitkellmu fuq il-lampuki, aħna qed nitkellmu fuq il-ħut ta' tkarkir. Ma kienx hemm nuqqas u m'hemmx rapporti xjentifiċi fejn juru li hemm nuqqas fil-ħut ta' tkarkir. Is-sajjieda qalu lil One News li issa ġew imwaqfa milli jistadu fibħra li kienu ilhom jistadu fihom għal dawn l-aħħar 35 sena. Waqqafna kompletament mal-moll ma naħdmux. Għandna rridu nħallsu l-bank, irridu nħallsu n-nies, irridu naħdew x'jieklu l-familji tagħna, ix-xahar tal-miliet, kulħadd wieqaf u kulħadd qed joħroġ l-ispejjeż. Ħajfallina mal-moll. Wieħed mis-sajjieda tkellem ma' One News dwar id-direttiva imposta fuqhom. Jiena 7 snin 8 snin ilu kelli bastiment ta' 30 metru. Ġaluni inċekken nagħmel bastiment ta' 24 metru, inqas minn 24 metru biex naħdem il-ġewwa. Għax qalu l-impossibbli li naħdem dak il-bastiment f'dik żona il-ġewwa minn 25 mil. Jien kont naħdem minn dejjem il-ġewwa. Issa f'daqqa waħda il-ħsibiet inbidlu tagħhom dawn. X'qalu lkom issa? Wafquna, sempliċement wafquna, jew toħroġ il-barra mill-25 mil jew ma tistax taħdem. Is-sajjieda talbu biex jiltaqgħu mal-Prim Ministru iżda minflok bagħat rappreżentant tiegħu biex jitkellem magħhom. Tikkonsidraw it-talba tagħna u ħankomplu niddiskutu. Tawkom qalulkom meta ħajtikom risposta lura? Le, għalissa m'hemmx data definittiva.